Il-vice kap nazjonalista Robert Arrigo tal-impressjoni ta li l-vouchers tal mettoro li tal-gvern bħala parti mill pjan ta' riġenerazzjoni ekonomika mux jett u jintużaw mill-familji. Fi klimu anke bil-vouchers in nis matanċet jiriskjaw li joħorġu. Anke b'dak il-vouchers sibna li ħafna nis matanċi jiriskjaw li jett joħorġu kol. Din id t tikkuntrasta bil-kbir ma' sentiment ta' negozju u l-familji li l-koll kemm il-vouchers laqtuhom b'mod pożittiv. Ir-rappreżentanti tan-negozji fostom anki l-Kamra tal-Intrapriżi zar u Medi rrammarkaw kemm l-injezzjoni ta' 45 miljun euro li tal-Gvern bil-vouchers tal-100 euro li kull persuna minn 16 sena l fuq kienet importanti biex terġa' tibda ddur ir-rota. Fost l ta' ħanut fiż-żejtun kien stqar l-vouchers sarfu fiktar minn 4000 euro l intef u fin negozju tijaw. Iżda fl-istess konferenza tal-aħbarijiet li għalija dir ċarli u ma biss esponenti nazjonalisti favur delija li għet jitħallu jidru u jitkelmu e kif bdiet taqbida l tal-kap tal-partit, għarrigo kompla jkun negattiv. U u kontra li tħlu il-cruise liners Kiko konnati paril biex ma jitħluġ. Nar il-ġemma fil-ħodu daħal fil-porti l-kbir l-ewel kruz fħames xur. il cruisliner MSC Grandiosa għazel il pajizna mux pajiz oħrax jemmel l-Malta ija sigura. il turisti abbordan il-kruz-liner fil-porti ta' Genova, Ruma, Napli u Palermo fil-Italja, wara l-kol rizultaw fil negattiva l għal-Covid-19. Dan apparti li f'pajizna tieħdu l prekawzzjonijiet kollha skont il-pariri tal awtrataj tas-saħħa, fostom anki testjar fuq ix-xufiera ta' xarabank l-gwidi turistiċi sa mabdown iż turisti minn fuq l vapur li għadu fi gruppi żgħar.